Sal-aħħar ta' Ġunju kienu madwar 2600 first time buyer li rċevaw lotja ta' €1,000 bħala parti mill-inizjattiva li se tagħti lil dawn il-persuni fil-maġġoranza żgħażagħ is-somma ta' €10,000 fuq medda ta' 10 snin. F'informazzjoni li ta' riċentement fil-Parlament, il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodri Galdes spjega kif kienu madwar 3300 persuna li sottomettew l-applikazzjoni għal din l-inizjattiva li hi wkoll weda elettorali fil-Manifest Malta Flimkien. Jirriżulta li kważi 1600 minnhom huma kopji filwaqt li ftit aktar minn 1700 persuna huma individwi singoli. Il-persuni li diġà rċivew l-ewwel pagament huma dawk li xtraw il-proprjetà tagħhom fl-2022 filwaqt li dawk li xtraw ir-residenza mill-bidu ta' din is-sena se jkunu qegħdin jirċievu l-ewwel pagament tagħhom is-sena d-dieħla. Dan l-istazzjon tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa li stqarr kif dawk li applikaw qegħdin jgħaddu minn proċess sempliċi iżda importanti għall-Awtorità tad-Djar biex tifhem aħjar ir-realtajiet u l-isfidi li jaffaċċjaw dawk li jridu jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom. Issa permess ta' din id-dejta ħankun qegħdin nikkonfermaw dawk l-istess sfidi li jgħaddi minnhom il-first time buyer u r-realtà li teżisti fis-suq anke f'termini ta' lokalitajiet pereżempju. Matthew Zerafa innota kif fost l-oħrajn sampaw l-baħar il-aktar lokalità fejn jidħlu il-kirjiet u anki x-xiri. Dan ifisser li l-informazzjoni miġbura se tkun qed wassal għal inċentivi aktar immirati għal ħtiġijiet tas-suq. U permezz ta' din id-dejta issa nistgħu nibdew nidħlu fiktar dettall biex nkunu nistgħu ninċentivaw għal dawn l-istess bżonnijiet u talbiet tal-profil tal-first time buyer. L-iskema tal-€1,000 fis-sena saħħaħ l-għajnuna lil first time buyers wara l-introduzzjoni qabel ta' benefiċċji oħrajn. Dawn jinkludu lotja ta' €15,000 għal min jixtri residenza f'Malta u €30,000 f'għawdex meta din tkun fil-qalba tal-ibliet u l-irħula ilha iżjed minn 20 sena mibnija jew kienet abbandonata għal iżjed minn 7 snin. Minn din diġà gawdew iżjed minn 1300 applikant. Minn barra hekk jirriżulta wkoll li fit-tnaqqis tat-taxxa tal-bol diġà ġew frankati aktar minn €10 miljun jew medja ta' ftit anqas minn €8,000 kull applikazzjoni.